spettatori jena Michael Holland fissem il-Molta Racing Club nil-akom għal-din l-44 l-laqa ta' lista ġun il-lum l-24 ta' novembru 2024 għwek minġewa il-kumpless sportif ta' Molta Equidrome għanna program ta' tista iġrid kolla rezervati għal-zwimel ta' trot l-ewel tiġrija dik tal-klassi koper fuq distanza ta' 2640 metru għanna numru 1 kutinjo n kroktu t artis griff, b'numru 4 Frisket znob, 6 Kismi, 61, b'numru 7 elvis depini, b'numru 8 denko spigalor, b'numru 9 divon, 10 ipoli Debwa, 11, Goldwindu windu bidu uffiċjali ta' din it għal bidu tajje p'emmek għal Sirio Xkembri, permesta zimel tijaw artis griff emmek, mal-naħata warraħi jitħol mill-ewel, missir, propju Sirio, għawek Raymond Xkembri, illi permesta Frisket znob Emur wara dar il-leader Elvis Depini u huwa żimmel li qed jagħmel pressjoni man ta' barra tal-leader hemmhekk huwa Anton Kassar li tilha tajjeb biż-żimel tiegħu hemmhekk madwar it-tielet pożizzjoni tilet it-tielet marrej li qegħdin naraw lil Clifford Kalleja permezz ta' kiss mi 61 biex bekk dawn iż tal-klassi koper qegħdin iduru l-ewwel 600 metru tal-tiġrija tagħhom il-kmant dejjem ant artist Griff minn dak li huwa propju bat id-debba frisked znob Elvis Deppin jumbat għanna l-Pol Galja ta' ipolit debwa e kif jider illi abbandunat din it-tiġrija id-debba ta' Clifferty Kalleja kismi 61 biexbek nistanajdu ek irtirat manna ta' ġewa tal-korsa. E kif għedin naraw il-zwim l-oħrajn komplu wara il ħajn għaraz-zim l-filmikxu fem ta' ġezmar Margafa li għaraħ għandu l-Denkos pigalor l-or l minn Jaden Kuta jarf l-okkazzjoni għawek sissa ti emmek madwar is seba pozizjoni dawn izvimel ti l il-ħames pozizjoni skużawni għara għandu koll l-Kutinjo kifu koll izvimel oħrajn emmek fostom għanna l-l- Dak li huwa Viktor Fenek u id-debba Divon numbat tila tajjeb hemmhekk Krok tu ta' Mario Femek, ta' Mario Farrugia, skużawni biex bekk fdin din il-fazi tal l-tiġrija, il narawl l il il dawn il-parteċipanti dejjem t-lajn f'dina l-ordni, dejjem wara dak li huwa il-zimel artist griff ta' Silio Xkembri li għadu fil-kman ti' jakkumpanja barra Elvis Depin, frisket nom, mbat Ipolit Debwa, isegu Goldwyn Dubokaj, Denkos Pigalor minn Kutinjo. Unbat um krok tu u dak li juwa emmek il-zimel emmek id-debba divon tala il-grupp ta' uddim ta' din il tiġrija kif dan zimel komplu tilajn. Issa għall ħar 900 metru ta' din il-tġrija ed-din li ovjament il-ritmu jista jizdiet f'din il-fazi għal-kem sissa għadu man bidel pratikament xejn minn dak li juwa l-andament ta' din il tiġrija dak li huwa artist Griffi, li il- zom min minn frisket znob u Elvis Depin i poli debu għajna għana minn mannaħat ar-rejl mill spazju bol għalja biex jibda iqarreb li l-zimmel tijaw għal-pozizjoni aħjar biex jibda l-attak finali tijaw divon sabet l spazju minn mannaħat ar-rejl, minn laħħar pozizjoni nistaw najdu għek fit tilet post emmek wara l-zwimmel ta' u biex bek f'din il-fazi tal tiġrija dejjem huwa Artis Griff minn Frisket Znob taħt l-attak ta' dik li Divon li sa taqla tnejn fuq in ta' barra biex tibda l-attak tagħha minn naħat ta' wara qed jipprova jitlaw ukoll Kutinjo. F'dan l li huwa l-avvanz finali tiegħu huwa Artis Griff però sissa li għandu il-kmand tlettuliet il-vantaġġ minn Divon u Frisket Znob u għawek Artis Griff li johro rebbi Artis Griff minn Divon Frisket Znob u Kroktu li fir-raba pozizjoni minn Kutin, jew Elvis u għek rebħa sabiħa għal dan iż-żimel Artis Grif li ħareċ tajjeb fuq qudiem mill-bidunet u nistgħu ngħidu hekk il-lead sal-aħħar minn dik li Divon u snob għal din il rebħa Nifrah għal din il rebħab dan iż-żiemel artist Griff li mhux biss kien qed jirreġistra l-ewwel rebħa tiegħu Malta imma anke fil-karriera tiegħu dan iż-żiemel qatt ma kien rebaħ lanqas fi Franza. Kont qed tistenni għallum? Kont tajt qalbi li nirbaħ bih dan t żiemel Tajt qalbi, verunistament. Suppost kien żimel tajjeb għal klassi li kien ħajaddi fija, imma qatt mura xejn naħseb. Ma nafx, Jew xjatem ma ħadmux. Imma kuntentu. Numru tajjeb wara il-karozza tatlu pero distanza kienet 2640 metru. Il-pejs ukoll ma kienx daqsek wieħed fast illum. Ejjo, ma saq olejxu, ħallejtu fil-pejs tiegħu u joqgħod u t-tiġrija tajjeb. Seniori għawek titla u kol diklija il tini tiġrija tal-program. Għawek għanna il-klassi bronz dejjem distanza tal-2640 metru minn numru 1 Ikaros Flingi, 2 Aġiel minn numru 3 Majla Vemmel, 4 El Gusto, 6 Alex Dark minn numru 7 għanna l senior Gellier, 8 Gaja Lukaxel, 2 Mittini Filina, numru 9 Alf 10 Good Job, 11. Ajta Duvju Kero, b numru 12. Ola Kokin, għawek bidu uffiċali ta' din il-Tiġrija, bidu tajjab emmek għal Majlav ML edna raħi jissilet għal lead ta' din il-Tiġrija, bat uh, jine xilu emmek jihu l-kmant propju. Saftita di figura għal Ikarus Flinġili, l waraħ kmin ifdin il-Tiġrija, għavek s-fortuna tra' li bekki kollu jabbanduna pozizjoni eccellenti emmek wara dar il-lider, manna ħata barra ta' dak li huwa My Love ML jitlab Alex Dark il-zimel ta' Clint Vassallo li wara għandu l Dugelier ta' Paul Gallia. Awek jimprovaw jihdu l-pozizjoniet tagħhom dawn il-parteċipanti wa My Love ML li kompli jinsisti għall-lead -le minn dak li huwa Alex Dark, kumbat Sinjus Dugelier, f'dik l-ordni jemmek f'din il fazi tal-tiġrija wara il-lider un bat għanna emmek l-dak li huwa Charles Camilleri li fil-raba post ti la tajje pemmek per ta' ajta dovju ker. Finalment awek għanna rezoluzjoni għal battalja fil lid battalja ta' tmimmit metru l-instan għajdu għek għazi għazi meta Alex Dark jistajne xilu imur fuq u diem emmek għal Clint Vassallo minn majla vemmel ta' Mario Farrugia Bazzinius du kajta du kifedna kif edna warajom, imman naħata barra, ija Alf teġe emmek, li flimkien ma Patrick Spiteri edha t-avvanza emmek ma dawk il juma il lider stadin il-tijrija biex unbat insibu l-el-gusto ta' xeris farruġa segwita min naħa tagħha minn dak li ija Gaja Luca emmek il-debba il u għafdata fidejn Jeffrey Sherry, kif dawn iż-żmien komplu l lajn dejjem f'din għal-ordni għawek u il fazi tal-tiġrija nistaw najdu għek edin inkomplu naraw l-dawn il-parteċipanti javvanzaw f'din għal-ordni bal-eks dar fakrukom dejjem fil-kmant minn Sinjus Dugeljel jissa ziet il-pressjoni jemmek mal-naħa ta' barra tal-lider biex bekk issa dawn iż-żmien għal-sejrin għal-laħħar. 1000 metru u Alex Dark li iżom il-kmant minn dawk li juma l-insegwituri rriti għawek, kif d għall-axħar darba dawn il-parteċipanti għawek fil-gurva tal-naħa tal-lemine tana ma il li kompli segwi għara dar il-leader Paul Gallia jakkumpanja per mezz ta' Sinjus Dugeljer mek, ma l-naħa ta' barra ta' zwimel tal lid un bat warajom, Ajta għajta do u gusto iżommu postom minn għalf teġe kif fuq u d il-battalja bejn il-tlet leaders nistaw najdu għek t-kompli għaddeja b'dak li huwa għalek dark emmek jneċilu sissa izom il-lead t-tul minn My Love u Sinjus Dugelier sissa emmek vassallu invassallu għedjibrova emmek iżom il-rizorsi tal-zimel tijaw kem jkun għall-laħar metri minħabba il-li bata mux ftit biex ħaj l-lid f ma My ML2 barra fil-mikxuf, pero dawn iżmima lissa issa ser jaffrontaw id-dritta finali, l-effert finali għawek għal-kolla kemuma dak li huwa My Love ML jinqala għal-dar boħra minn wara Alex Dark wa Love Amel, illi jihul u al Majla My ML il-li jieħu l-kmant u rebħaw kol għal-Mario Farruġa permezz ta' dan iżmima my ML minn Alex Dark ta' Klint Vassallo, Sinjus Dugelier, Wajta Dov Jukker, finalment jall u u koll f'dik li huwa propju it u ir-raba post. Rebħa sabiħa u għal dan iżimel majla vemmel kien iżimel għal kman fil-bidu tiġrija sforz fl aħar metri taħ fil-sprint finali rebħa u koll għawek numru ta' tullijiet mill-istess Alex Dark. Ma' għonni l koll ta' din rebħa ta' majla vemmel Ezi li leti hu l-koll l-ewel rebħa f-Malta b u vera tajjeb meta me jattakka li l-axħar u fuq kollox anki meta ħadd il-kontroll ta' t-tiġrija għajta mill l-asat min vantaċ koll ta' madwar t-lettu li mux aktar. E, inni nistenna min għandu ma ma nax kiena t-tiġrilu ma konċa nisib produzzjoni tijaw. Dinnaċi għaffariet, l-lum kien ħafna ħjar, għam il-tiġrija tajba. Ekk u dan jikonferma u koll kem għandu ikollu paċenzja, jihu paċenzja fil-sport stana, għax fl-ħar mill-ħar u koll il-rizultat jaf jasal. Ta' unna għazbim, l Mar, bdejt ta' jgħab għal l-karotza ta' t fil fat kont l-aktar u għed kum bat ħallejt zumel per ta' fil-distanza kien il-ħat permetti terġa ta' reazzjoni. u ta' distanza t barra kien, Unna rawx Thank fl-axar. Signori għawek, natu bidu koll għal diklija il t Dal-program għawek ed-din naraw propju il-preparamenti kolla l-esti wizwimel all-linjati għara il-karotza tatlu għal-dana il-bidu ta' din t-ġrija. -ja t li ser terġet uħodna l-ura fil-klassi koper għawek bin-numru 1 għanna l-Jaguar Deko. 2 import, 3 flexi ver, numru 4 grek martino, bin 5 Frank Valsan, bin-numru 6 zenit karks, 7 għanna li Like Rolling Stone, t-minja artis dalis, disa high hand, 10 centru 11. Kalli Magdalon, bidu veloċi jammek għal Flexi Ver, li juhu mill-ewel il-kmant din tiġrija pero veloċi aktar minnu minna ta' barra. Like Rolling Stone, li flimkien ma dak li juwa Flexi Ver, kif kienet mistennija t-sile ta' lead tal l kun propju Like Rolling Stone li t l il-kmant minn Flexi Ver, mek li Polgalja xilu jizom fitrot wara moment ta' diffikulta wara jom tila tajjep emmek fil tielet pozizjoni dak li huwa emmek Sasha Cortis per mesta' import biex bekk fuqodim nerġaw naraw kambjament fil-lead u għissa flexiveli nxilu jihu il-kmant minn dak li huwa emmek il-debba like Rolling Stone un bat għanna propju dak li huwa Zimel Import illi nistan edwek etitella grupp sħiħ ta' Zimel oħra ta' għanna għata muxħazin emmek fil-spazju ta' bejniet t tnejn ta' u dawk li huma l-insegwit tagħhom, finalment jgħat jgħala emmek import għara like Rolling Stone biex bekk issa il-grupp jinsab ftit aktar kumpat kumplimbat dak li Frank valsen għek fit-tini dera ġewwa pajjiżna l-lum minn ġezmar gaffa segwit minn naħatijaw minn dak li huwa iż-żimel Zenit Karsk. Zenit Karsk li minn naħatijaw jara waraħ li ġagwar deko li minn ma' naħat rejl jibda tila t-nejn fuq naħda barra fil-mikxuf iż ta' Jonathan Spiteri u iż li ta' xej ser ikun inqas inkwetat minn oħrajn li jġri Bejn fuq barra fil-mikxuf għal-fqija ta' din madwar 1300 metru għemmek, mal-naħat ta' barra e, tal-leaders e, e, ta ta fej flexi verissa. Insab xifti ta' ktar taħt pressjoni minn dak li huwa. Jaguar Deko mal-naħat barra b'dik li għal like Rolling Stone is-segwi. Jonathan Spiteri profitta minn spazju wara dar il-leader biex ikunu li jissa jidħol isegwi l dak li huwa ġagwar permezz ta' ġagwar deko lil dak li huwa flexi ver like a Rolling Stone naqset xi mir-ritmu biex bekk tagħti spazju hemmhekk minn wara dawk ta' qudiem qed jibqgħu jitla ma' dawn high handed issa li għandu l-ispazju qudiem ukoll qed jipprovaw ukoll import kollha dawn qed ikollhom. Jevvitaw li l-Like Rolling Stone li xtisab 50 ta' diffikultà dana il-moment tilajnu bat zimel oħrajn fal-muma s seng truħa kifu kol dak li juwa il-zimel mek Frank Valsen, segwit bid debba Kali Magdalonu, Zenit Karsk zwimel il jissa daħlu għall-ħar 500 metru fuq u d-dim. Għatanna dejjem l-flexiver taħt l-attak ta' Jaguar Dekol, et jibrofa inaqqas id-distak minn ma' l-lider li fetax pero e vantax net mek ta' madwar tlet tulijiet import, et jissilet ma' Jaguar għall għal dik il-tini e pozizjoni għawek -ja daħlu fi dritta finali, dawn iżwimel bi-flexiver i Il -dik li huwa il-gwida ta' Paul Gallia biex itella fil-veloċità tiegħu jiddefendi l-kman tiegħu fl-aħħar 100 metru huwa Flexi Vera wek minn import se joħroġ rebbieħ. Paul Gallia wek permezz ta' Flexi minn dak li huwa import Jaguar Deco u Seng twa li finalment jala fil-raba pozizjoni minn Frank Valsena u ekrebħa sabiħa għal dan iż ta' Paul Galia Flexi ver ħareċ sta' najdu ek ma ta' uddim id-defenda postu kol fi ġlida ma' Nike Rowling Stone finalment rinexilu joħroċ rebbie wara il-Lidja. Tulli triq

Baja għadin imbat. l-unika t oħra li rubaħ din is sena kienet fuq l-istess distanza. Iva, veru. Sultant, jisek ma t kif jieġu t-ġrijiet. sinjuri għawek għanna tluqta l-ewel wahda minn żewġ tiġrijiet rezervati għal ponijiet ta' Shetland għal dak li huwa t tiġrijiet bitrot għal dawn il-ponijiet din narawe din t ġrija l-numru wieħed Bianca ta' Zeyna Tart, spoti ċempjien ta' Mattias Bezzina, 3, Amazing Woman ta' Adelson Baldacchino, b'numru erba Lulu, Zven Karwana, 5, Brown Girl ta' Teo Sherry n-numru 6, umbat għanna lil Wendy ta' Jaden Debono dawn il-poniet edin naraw għawek fejn il mawek numru 1. Bianca għanda ftit tal-vantaċ minn dak li huwa il-numru erba ta' Lulu, edin ed naraw l-umbat t-tirat pozizjoni għal-Wendy, e kif dawn il-ponijiet waslu għal-axar ftit metri ta' din it u rebħat mur għant il-numru wieħed Bianca ta' Zejn Attard minn Lulu ta' Zven Karwana, umbat Wendy propju fit-tirat pozizjoni għal-Jaden Debono. زين نفرح لك لو الربحة تياك ايوة yeah. ايفا وكمان عندك من زين انت سبع سنين وكم لك السوق البونيس ما تعرفش ما تعرفش كم كان لك زمن متابديت السوق السوق سبعين السبديت السوق جفيري وانتي او مالتا بس السوق يا والسوق او ده شوكول او دش شو جيل ربحت او ده ايوه ايوه اما مالتا دين لو دار بوش فيرو ايوه yeah. U dan il powni li għandek bianka tħobba. Dejjem li l suq. Ja. għanna propju il-rabbati il ġrija tal-program għawek ċija tal-klassi silver fejn għanna bil-numru 1 l-dakli huwa fira 2 kwenka bil-numru 3 Elios Dalber bil-numru 4 għanba t-insibu l-dakli huwa Golden Magic bil-numru 5 o a Kennedy, sitta id-debutant Denkos, Miss Caruso bil-numru 7, Lihar Vibros 8, Muni Umbad bin numru 9 Love Your Choice, 10 Embrace It, bil-numru 11 Imperial Dubwa, bil-Dustad bil-numru 12, Golden Eye bil-13, Ikardu l wazir 14, Kalinda, Majkapo Fajtu, Tijrija il-Rat Battaglia sabiħa, Alita din Tijrija, wara Fira ikun finalment mek Ġezmar għafa Illi il jieħu il-kmand bid-debba debuttanta ta' erba snina u għek fosna l-debba zvediza Denkos Miss il-li finalment tkuni li jihu il-kmand ta' din t minn fira ta' Noel Baldakino, bat għanna f'din għal-ordni u koll il-Golden Magic, kif u dim seri konna e-kambjament u għan Noel Baldakino li jirġa jinaxilu jihu il lead minn diklija propju eh, Denkos Miss għawek uh, propju uh, il-Karuzo, illi ija u koll il-debba issa daħlet fit post wara dar il-lider, un-batin komplu f'dik l-ordni Golden Magic ta' dawlin asa u O.A. Kennedy dillin baldakino. Mannaħta barra javvan sapol għal javdak li huwa numru 7 li Harvey Bros li bekk u ikun u li itella zwim għal warat nejn fuq n barra fostom n-numru 12 ta' Mai Golden Eye li finalment I kun u li segwi mill-ewel l film biex u koll f'din il-fazi tal-tiġrija javvanza tajja femmek il-ħaxa madwar il-ħames pozizjoni minn oħa Kennedy għandu l-embrace wara fl-imkien ma dak li juwa emmek muni biex fuq u d man bidel xejn u għadajem nu il-baldakino per tal-zimel tijaw fira il-li zom il-kmant minn Denkos Miskaruzo il-li tkompli Tila fil-tini pozizjoni għara dar il-lider un batanna propju l-dak li juwa mekk il-zimel fil-naħat tabarra fil-mikxuf li vibros bros illi tila tajjeb emmek mal-naħa ta' barra fit-tilet pozizjoni dawn segwiti kif edna minn My Golden Eye u Golden Magic segwum bat Owa Kennedy u dak li huwa e propju Muni biex bekk din l-ordni għawek komplu t-lajn oħrajn pal Embrace It u Love Your Choice kif dawn zwimmel daħlu għall ħart mit metru ta' din it-tiġrija fira dejjem fuq u d-dim u għadajem fira illi itella l-parteċipanti l oħra nistaw najdu dejem dejjem waraħ fostom denkos Miss Caruso li zom il-pozizjoni ta' waraħ manna barra li ħarvi Bros sissa ija ras rasim bras ma' l-lider ta' tiġrija u jihu forsi xifti tal-vantaċa kif dawn izwimel imissu l-arblu l-isfar tal mit metru emmek fil-faċċata ekki fissa edinna naraw li li Harvey Bros li jinexilu imur fuq uddien min fira Denkos miskaruzo kumbat ma' n-naħat ta' barra jtiprofa javvanza, dak li huwa golden magic, palissa id minn ma' la' ma' Golden eye, kif f'din il-fazi tal-tiġrija, propju dawn iz li kompluti lajn, dejem din għal-ordni, pero li Harvey Bros, Harap, muxħazinista un-għidu e kandu għandu madwar sit-tulli jitt vantax, Paul Gallia, permetz ta' dan iz li kellu Inkredibli għalli jihillu me jiġri fil-mikxuf un mar u ħareċ rebbiħu kol faċilita li Harvey Bros sawek ta' Polgania fil-klassi silver kif stajtu taraw it-tini pozizjoni tkun għal Golden Magic li ta' sprint mill fl-axar 400 metru ta' din it tġrija għal Dolan Asa Owa Kennedy u propju un fira għal u fil-tilet u irraba post biex t tiġri oħra l-rebħa għal Pol Galja f'dan il-programm tan din id-darba fuq numru 7 li Harvey Brown. Il-rebħa tiġrija hija dik tal-klassi Silver, rebħa oħra l Paolo Gallia, din id-darba bi numru 7 li Harvey Bronze li jatiħu kol l-ewel rebħa għaw kifa ġewa Malta. Pol nifirru l ta' din rebħa li Harvey Bronze rajnik specialment matul l-axar. Dawra għu għam mitmi mill-li tibdaw kol l-żit, f'dak li huwa ġiriti għak per mezz ta' dan iż-żimel, għadwar għak bħam mitmetru mitmi, għanik ta' l għal għu t-tapijiet mi koll u umbat għanik koll ta' għamil assalt tajjeb fl-axar ftit metri il-li kim bizzejiet għanajt għak umbat. Għad pozizjoni għazina għafna, konġod d-dezzit triq kolla. Għammejt kalmu għet tisa niprofan suq l 300. Għovna xilju, zima la tajba ħafna. U fej bdejt nitolbu din għaddin it-triq L-ewel suċesti għu kol f-malt, ovvjament, l-indikazzjoni tal-ħalġumat, dew jindikaw li zima l-kienet jgħamil ċektu t-tjib. Iwa, zima post, u zima tajjeb jisu samasset jgħana għra ma rizultati li l ma jidalli badni l-kaptu, u l-lumma ġobni ħafna. Sewċe pizzi, s-sepap. Iva, morna tajb kjem. Thank you. Signori, għawekke din natu kolbidu għal diklija il-ħamest iġrija tal-programm, il-ħamest iġrija i-rezervata al zwimel tal-klassi Silver Awag, bin numru jħet għanna l-Sean Lees bin numru 2 Carlos Stefani, 3 Snick Check bin numru 4 Forever Dujuan, 5 Mojo Express bil numru 6 Ecuador u 7 għanna l-Gavalo Wild bin numru 8 Padron Kloster, 9, Goliath Duller bin numru 10 Erwin De Bom, 11 Mad Princess, 12 umbat għanna l-Fjef, 13 Foss Jet numru 14 id-debutant flik flak duloġi u numru 15 insibu l-durfanna u għek bidu uffiċali ta' din il-tiġrija propju minissa għanna għawek l-dawn il-parteċipanti jissiltu għal-lid insibu l-dak li huwa Ekwador u ma' naħta ġewati għaw Carlos Stefani li wkoll titlaq titla tajjeb ma' dawn ta' u d-dim u għafinalment Ekwador li il-kmant min l-istess Carlos Stefani un bat għanna għara dawn mek l-avvanz ta' xon liż ma' naħta barra u forever duġwan li jistaw najduwek eti prova javvanza ma' l barra ta' leaders għal dak li huwa propju Clint Vassallo f'nofs il-qatta ta' diffikulta' għal golija Dulja u bekk ikollu jabbanduna l-tiġrija biex bekk kif qegħdin din il-fażi tal-tiġrija huwa forever Dujwan ta' Clint Vassallo rnexilu jieħu il-kman ta' wek minn dawk li huma l-avversarji tiegħu fosthom Ekwador u Carlos Stefani li kienu qegħdin jissiltu il bidu t ġrija għal dik illi ija illi d-umbat, għara dawn li xon li, li sovjament fil-raba pozizjoni, jisegwi f'dik għal-ordni minn dawk li juma il zwimel l-oħrajn ġrija li tara en idu għek xiftit ta' asma f'din il-fazi biex bil-ħames post imur dak li juwa emmek il gavalo wild. Maqtuħ madwar zewċ tulijiet mill-zimel tal-raba post kif ma naħda barati għaw jitla tajjeb Erwin Debbom me segwit minn Snick ċek li titla tajjeb emmek madwar it-min. Pozizjoni fuq u dim, l-ewel erba dejjem fil-lira wahda nistanajdu għek, b-saxitom u dawk li huwa l-avvanz tagħhom taħt ir-ritmu impost minn Forever Dujwan ta' Clint Vassallo, Ekwador iżomm it-tieni pożizzjoni minn dik Carlo Stefani u Sean Lees Erwin Debom jaddi fil-ħames post minn dak li huwa e propju Zimeta ta' Jazz Margafa Gavalo Wild un batanna għandna e l-dawk li il-parteċipanti l-oħra fosthom Padron Kloster qed prova jibda javvanza mal grupp ta' uddim din il-fazi ta' tiġi segwit minn Mad Princess, sissa Rodney Gard, bija għadu iħati fittex li jibqa moti tul il-ħin kollu e kif dawn izmima li komplu javvanza u issa lejn id-dritt tal faċċata fadal madwar 700 metru għatmim. Forever juan u Ekwador jinqataw xiftita li jom mill-insegwituri taħħom Carlo Stefani u Sean Lise li jissa jammanduna dar Carlo Stefani biex jimda jammel l-avanzija barra minna ħatta għara Med Princess Nick Chick, kifu ukoll Erwin Debo missa nistaw najdu bdewe l-attakki mill-naħat ta' wara ta' dak ukoll li huwa fosbri zett biex f'din il-fazi ta' dawn iż-żmien li komplu jippruvaw jilaħqu ma' dawk ta' qudiem fejn ħarbu xi forever to Juan u Ekwador li issa qegħdin jissiltu bejniethom għar ta' din it-tiġrija ras imbras f'din il-fażi meta fadal 200 metru għatmiem. Forever to Juan man rejl minn Ekwador ta' rejl magro lider jidher fl ftit aktar veloċi hemmhekk innexilu imur fuq Ekwador forever du Juan 50 ta' diffikulta jħalli l-Ekwador wahdu minn fosbri zett kifu kol fjeffawek, r-rebħa għal-Ekwador, Ekwador mela minn fosbri u propju għemmek, rajtu, ir rebħa ta' iż-żimel Ekwador il-segwa tull il-triq kollu il-lider biex unbart finalment battak finali. Joħroċ rebbieħ minn dak li huwa Fosbury Z ta' Noel baldakino fjef li fittini dera tijaw ġewa pajizna jala tajjef fittiret post raba pozizjoni għal Snicke Ċek. Għedente nifraħlek dan il-zimel Ekwador qed jibda bħala favorita assoluta rrebħta din il-tġrija. Dan u kol davuta għal-fat il-li zewġ il-lu fuq l-istess distanza ħarreċ it il-tġrija ta' għabeldin kien spiċaċtini post. Min li nafu li jinti s-soltu tuħu pjaċir s-sub da' zimel u t fuq u dim Il-lum, izak ħatt iktar bil-kalma u ċedajt il-rejl? Zimel bada bronzis fel-issa silver fuq. Naxsab bil-rebħta l tala ma testax tibqa mur il-sprint, esprit dimma tajjeb, jiffollow jatajjeb, dajem konsistenti jux. U l sprinti għar fl-axar li ħarġ rabbiħ. il fatt ta' konsi leke ma pero minnke kej li konti parkjat xorta l-andament ma' kienx wieħed slow. Le, t-ġrija kienet għaddeja ħin kollu, jiet fl-istalle l-essa ta' Fredrik Malleju, jahu u jider li jizjemela me l-improvement iktar mill u għekħaddejna u koll għal dik lija tal-program, il-sittiġrija fil-ser fil-klassi bronz għal darboħra u għek numru 1 ila Dordu Vinwa bil-numru 2 Quick Spin, li ta' e-tech Photo bil-numru 4 Hip Hop Renardier 5 Orodok, 6 Galizdu Patoral bil-numru 7 M-Email em, Deliton Minja Jalea Mib bin numru 10, id-debuttant Jojoba Damur bin numru 10, Fast Bonvent 11, Waikiki Man bin numru 12, u għawek bidu uffiċali ta' din il-tiġri jadda ta' il-kmant missilet bejn dawk li juma propju Jalea Meb li mannaħa ta' barra bin numru 8, għajna xira toħroċ. Veloċi immens taħta fu kol il-lid għal-jab, ċi vantaċu kol ta' min minn dawk li għljuma quick spin kif u kol għalis li lissa et jalqu l ispazju wara dik li hija id-debba fuq u d-dima l li l fazijiet ta' din il tiġrija din jinsabu jissiltu għalli di għalli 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 Il-kman tal-kemissa etin inqabess minn Galis du Patoran li propju jnexila tiħu il-rejl għal-dak li huwa galjan bat għanna wek l-oħrajn għedin tilajn tajjeb f'din għal-ordni fostom, mannaħat naħa ta' barra il barbara u hip-hop renardier jgħati javvanza t-nejn barra fil Mikxuf Galizdu għal-izdu patural minn ġale mib mela mbaħt hip-hop renardier jgħab pozizjoni ma' naħa l-quick spin mek minn ila dordu vinu għame ke li jitkompli u koll tajjeb f'dika l-ordni biex din il-fazi tal-tiġrija mbaħt dawn segwiti Men dak li huwa il-numru 7 ta' email deleton, Ftit ta' e kollu emmek il-zimel il fast bon vent biex biex iġi s-kwalifikate, e kif f'dinna l-ordni, e għatu javvanza, emmek il-debuttante Jojo Badamur ta' Silvio Abela li palissa avvanza javvanza sett pozizjoni segwit men email deleton, un batanna parteċipanti uħran li tilajn deje pu koll f'dinna l-ordni, għawek il fasi Ta din il tiġrija da' mżmima serja frontaw għal dar-boħra id-dritt ta' u d-dimna li juwa e propju Paul Gania u Galiz du Patural fil kvant minn ġaleja meppe unbat quick spin issa attak ta' ila Dordu Vinua emmek il-li tmur fil-raba e pozizjoni unbat isegu emmek l oħrajn biex vek din il-fazi tal-tijrija inkomplu naraw awek l-dawn il-parteċipanti javvanzaw erba issa in u xiftit għal-jom u ma erba tidwip awek f du fil-kmant ja du li il lid ta' dini tiġrija minn ġaleja mepe, quick u ila Dordu vinwa li nistanajdu għek ed jaffrontaw id-dritt tal-faċċata distanti għanna li l-wajki kimenn għedibrofa il-axha ma ta' għoddim biex għallin as jik kontendi dawk li il-pjazzamenti minn dak li juma ġojoba damur un batmanna e ġitterberg kifu kol il-zvime l-loħrajn il meta fuq għoddim e kompli pol u għek britmu sabieħ jiftaħ il-vantaċ minn dawk li juma l-insegwituri tijaw għal-Galiz du patural, Galiz du patural, għawek fik solidu u komdu nistaw najdu għek minn Dikrija e quick spin, ġaleja mep kif u koll il-zwime l kif dawn il-zwime ser jaffrontaw il-dritta finali propju issa hija du patural li jatanda nistaw najdu għek enormi u tkompli tkabru f'dawn l-axar metri għal-rebħa komda taħt il-gwida ta' Paul Galja Galiz du patural minn ġaleja mep li telef l-sfida t-tini pozizjoni ta' quick spin il-raba post għal dak li juwa għaj ki men biex bekk taraw e tiġrija il-li kienet xiftijt sparpaljata tul il-triq kolla Finalment, il-ritmu impost min Galizdu Patural jatija rebħa komda għawek minn l-avversari taħħa. Patural għal-din s-sena e Pawlu Kol jersaq fosna debba li kienet il-ħin kollu rebbiħa biex bix kollu uddim Uf u fuq kollox għamlek tintlaqa bċib mill-parti targi taħħa. E Paolo nifirħu l koll ta' dan is suċċess għal patural ir-sistejt biex mur u bija, ir-nexxilek ta' melda. Differenza mill aħħar ħarġi taħħa din id-darba verament kienet konsistenti matul id-distanza kollha u konferma ta' dan anki l-wirja tajba li kella vantaċ ta' madwar 14 il tull temmejt rebbiħ prosit. Iwa, Iġvija l ma stajċi nżuqa, ta' għak li verti ħadek l-ewel u koll, kienet għamlet naqqa fil korfa għelbet ftit, kelli fiduċa fijaw. Iġvija l-ohra għamlet bħaldi li stess marret u d-djem, u għat u d-djem, għetni provan erġan u għurna xili ju. U għadet istenna jizda li finali, mux ma jġuċ l-attakki l-ohra imma. kif taħ da' stan gbir? Għassajta faċċata d-debba ma bdiċ tamel effort, bdiċ tiġvija minn id-deja, li fadalla. Paul, fil-għat li nifqu nitkelmu dwar Galiz du Patugal, nitkelmu fuq Paulu Galia. tile rebħa minn sifiġrijiet. E pratikament għaw nekked il-najdu li nof sifiġrijiet li saru s-sarba t-tominti. Iwa l-weekend li għormu tajjeb, zwi uh, ma t ta' għalbek, zwi uh, Ma t-fimx kif tajda, jiso iċxol kultant ġilijaj uh, l-ekli tibda t namel Ma jasal meeting pal -da terġa ta' għamil il-korraċċu u jisakitik il-motivation biex kompli għaddej. E kullu mi xoll għallek iva, proset pawd. Thank you, thank you. <ości> <hunters> <philosophers> Sinjuri għawek għanna u koll il-bidu ta' diklija s seba, tal -seba rizervata tal gold, Max, t tal-program, il-seba t riservata għal-zwimel tal-klassi Gold għawek bin numru 1 għanna l-Felicio Dujo Max, 2 destrier Dor bi' n-numru 3 Melbi Drake, Erba' venali, 5 tajfjus face bin numru 6, konċerto star bin numru 7, il-debuttant for Daddy. Minja Forever Eyes bin numru tista debuttanti ħor jiftaħ din it-tini fil PR bin numru 10 Diamandu Ruel 11 Elorn 12 Expert de la Cote 13 Lim Dama u bin numru 14 egzekwo. De Koss Mek Bidu Veloci għal Venale mal naħta ġewatijaw Melbi Drake aktar l-barra Typhus Face u Forde di kif dawn iżmin ma li il-pozizjoni taħma wek fl-ewel fazi ta' il-tijġri xtajbu Felicio Dujo Max fil-ħames pozizjoni minn dak li huwa konċerto stare kif u din finalment kun Typhus jus fejs li mure u jihu il-kman tal-Nowel il baldakino minn dak li venale ta' Paul Gallian batman manna ta barra jgħati avvanza mekken kene teni il-barbara permezz ta' Forever Eyes illi ser jiprofa imur u jieħu il lid il-fazi tal-tiġrija zimel li kapaċi jill-lidja jiprofa it dan il-vantaċu kol propju neteni il-barbara l-kem tajfjus face jilqa' għal dan l attakna u l-baldakino jiprepara l-zimel tijaw biex ovjament jirrispondi għal dan l-sprint man naħa ta' barra tijaw jine xilu jamelek sissa anke Mejun mil-gurva so il-naħa tal xelluq tal-lemine tana għawek edin naraw -na -na l-dan il-tajġu s-fejs jirġa jihu tat tatul minn dak li juwa ba mbaħti bat ma' naħa ta' barra forever ice il-raba pozizjoni għal Melby Drake dik għal-ordin bat, bat-for-dedi dedik kif min-naħat ta' barra edin javvanzaw zvimel pal palmuma emmek zvimel diamante, duru għell li flimkien ma dak li juwa ġezmar għafa issa jieġi u imur t fuq il-naħat ta' barra filmik mikshu emmek jaqbess f'dana il-moment li l-Forever Eyes biex bekk din il-fazi tal jadam għadam zvimel komplu t-lajn f dina għal-ordin ta' jifjus face fil-kmant minn dak li juwa venale. Dejem fil-pocket tawara l-leader, unbad diamant durwell minn Melby Drake u dak li huwa Forever Eyes, Konċerto Star, segwit minn Ford Dedi, mannaħat arreile mek fil-seba pozizjoni, Felicio Dujo Max, unbad minn Destrier Dor, biex bek din il-fazi tal-tijieda unzimmel ser jindirizzaw l-axar elf metru, dejem fuq u mek dak li huwa Taifius Venale, diamant durwell, eti akkumpanja sissa minn armaj poġġi li l-leader ftaħt pressjoni, jekk kif din il-fazi l li dan ta' mżim l jaddu għall aħħar darba l-gurva tal naħa tal lemin ta'na na' Face u koll bil-vantaċ li man naħa tal rejl iżit u koll li distak fuq mżim l-man naħa barati għaw kem issa jibda jirrispondi għamwek għal veloċità ta' din it-tiġija u koll mal l naħa rejl fuq barra et joqrob konċerto star ta' rodni gatte biex bek issa imuru fil-raba pozizjoni għal tella l destrier d'Or, ta' rident magro li sissa d-għetiġri dejjem moti għal jitla erba fuq innaħata ta' barra jiprofa ikompli bl-avvanz tijaw veloċi immens iż ta' Redent Magro emmek jattakka il-lead ta' Typhus Face li sissa għandu zewġ li jidvantaċ fuq u minn dawk li juma Venale u Diamant l Wellim sakrinu kol wara dawn emm Melbi Drake kifu kol dak li Felicio Duġo Max et jo kollu joħroċ aktar il-barra ma din il-dawn iż-żimel ta' Typhus Face awek et jil-issa għall-attak ta' Destrier u għar Magro li għandu zimel l-aktar veloċi f'din il faza tiġrija Destrier Typhus Face għed jiprofa jirrispondi għawek destri Dor u Typhus Face kun dor, rebih, Destrier erdor finalment għarra xwebbiħ destri erdor emmek minn dak li huwa Typhus Face rebħa sabiħa għal dana il-parteċipant għawek ta' Redent Magro li finalment għarra xwebbiħ madwar nofstul. Vantaċ minn l-leader Typhus Face li irrisponda tajjeb immens tulli triq kolla din id-darba jkollu jċedi imma u fuq il-ġister jitlef din it-tiġrija b'nofs tul mek minn l-istess destri tal-Eden Magro. Fittiret pozizjoni rajna ul u l-Felicio Max Battaglia għarraba pozizjoni li jiddeċidija il-foto finish. Għedent, nifraħlek, jittin rebħaw kol tal-ġurnata, di darba b'Zimel, li kiena doqt jistenna biex joħroċ għall għal darba. Għazim għal-dajem emmeku, dajem konsistenti, għallu t-ġirijet t-tajbi, għallum, għitu t-ġirijet għifu għabbu bil-pejs, għin epparkijat, u t-għanis printajib l-ħarħamessmija. T-ġirijet għin għemżwiem għal-jumma li kienu forsi ktar-iffansijati u koll, ma dawk li t-fawli mħatri. Għazim ma jenna ma nafx kenaw. Preparajna għazim għal-għasoltu, ma s u reġa. Kompla fejħalla zjemel. Senjuri għawek dak li huwa l-istart ta' ġurnata jgħatjaja til-dawn il-parteċipanti tal-klassi premier sa' fiex għara wara il-karotza tatlu e kif ser tibda din il-tiġrija bi il-parteċipanti, tġrija ta' lola ola klassi għawek bin-numru 1 jurit miksi 2 appreciated, min numru 3 MT Monpejer, bin-numru 4 Caprice Dekos, 5 Ghost, 6 Marrakesh, 7 SP Pito, Bin numru 8 għanna l-dak li huwa etna lupin. pin. Mittini filira numru 10 Max Smiley, 10 Easy Atu, numru 11 Global Lover awek bidu. Uffiċjali fuq distanza ta' 2640 metru għawek, bidu tajjeb għal parteċipanti kolla fost l-aktar veloċi MT Mumpeje, man naħda maratijaw għandu emmek il-veloċità ta' Ghost, misjuq min Charles Camilleri, f'dina, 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 dina l-okkazjoni jemmek jine xilu jihu il-kmant ghost jemmek minn dak li juwa MT Montpellier, Charles Camilleri jemmek ġej bsaħtu saħtu kol man ta' barra dak li juwa il-zimel għaw SP ċupito biexbek kif din il-fazi ta' tiġrija u SP ċupito li għed boġi taħt pressjoni li l-leader ghost ta' kif f'din il-fazi u għu espiċu pitoli għetirne xilu imur u jihu il-kmant ta' din il-tiġrija. Ghost, mekki jide li seri kontenta bittini pozizjoni f'din il-fazi tal-tiġrija, fazi ta bikrija e taħħan istaw najdu ek f'ti ta' diffikultà kellu Max Miley mal-tlu biex bekk jinsab maqtuħa minn dana il-grupp ta' parteċipanti ek kif din il-tiġrija issa ettara kiħor din id darba ta' dak li juwa appreciated li flimkin ma' Charles Magro jgħat ipoġi taħt pressjoni jemmek l-SP ċupito ċal-zmagrin xilu ipoġġi l-zimel tijaw fil mek madwar nofstu l-il-vantaċ minn espi ċupito il-li jissa jider għammek il-li jgħati jitlef il-kmant ta' din il-tiġrija biex huwa appreciated għapreċijati li għandu l-kmant taħt l-attak. Pero din id-darba ta' izja għatu li fl-imkien marro ġib saħtu kol ġibsaħtu mal-naħata barra jide li s-serikun dan iż zimel jissa il-li imur fil-kmant ta' din il-tiġrija kif għaddi 90 distanza 1300 metru mill-2640 metru ta' din il-tiġrija b'dak li huwa iżja tu issa il-leader il-ġdid għawek din il-tiġrija rizerva tal-zmimel tal-klassi premier minna ħatta barra u global level li issa tila tajja b'emmek ma l-leaders li jgħat pero kumpanja għal-kersingalja f'din il-fazi u mux ija taħt pressjoni jemmek li zwimel ta' u biex bix bekk sissa u għa izi għatul għet izom milk man trod nigat t-neħilu il-tappijiet u dan izzimel jilqa għall l u jisma l-aversarjieti għu li għedin ju u għedin il-faza tiġrija ma t madwar 10 metru għat mim u għadejje ma għek izi għatu minn appreciated un bat għanna l-global ravel għet prova jamel l-avvan sissa mal-naħata barata l-leader kif i tila ti MT Simon Motti dan il-ħin kollu zimel ta' Clifferti Kalleja li jisset javvanza ta' zimel filmik xuf wara għandu koll il-Marrakesh ta' Noel Baldacchino kifu koll l dakli li għammek il-zimel ta' Mario Fene Capris de Kos il-li tila ta' wara dawn ta' dimek kif ikun emti Simon per fil-stesħin il-li jaxsa ta' wek bil veloċita Chan ċan awek Clifferti Kalleja neċilu podġi l-zimel u fuq uddim ftituma dawk il-li il-kambjament fil veloċita Capris de Kos min minnom l-istessu kol kif għet jiprofa ghost minna ħatta wara flimkien ma SP, ċupito, pero ħarab mux ħazina u għekem timon pejjer, klifer tika li jgħidħol wahdu għemmek madwar tlettu li kem kapriz de kos ġejb saħtu mensa u għek mario Fenek uwa għak kapriz de kos għek li għet jattakka l-leader propju għek għem timon pejjer, għem timon jirrispondi għal kapriz de kos, għem timon pejjer u kapriz de kos għal għasim brase, ikun finalmente forsi għemmek zimel ta' Mario Fenek il-joroċ lebbiek kap Pris dekos biftit minn MT Montpellier, Ittielet tielet pozizjoni għal Ghost, Roma Post, għandat murale spiċu pito, pero rebħa għal numru erba Mario Fenja kawek per mezz ta' kapris de cost, bit mim tremen, nistaw najdu għek fl metru dan iż-żimel tela, bis sprint psaħtu kien l-unika wieħed li tela, nistaw najdu il-grup tal-insegwituri ta' MT Montpellier biex laħħa ma' lider u għelbu fuq il-ġister. Marjoni, firgħu l-eku ta' din rebħa per mezz ca ta' capris dekos. Capris dekos, il-lietiħu l-ewel rebħa tal-istagġun tajtuna l-izbaħt mim il-li kellna sajt din il-ġurnata. verament t-ġrija il l-ewel pozizjoni alternat bejn numru ta' zwim il-matu li il distanza kolla. Kif battu dritta finali kien emti Montpellier il-li der fetax van vantagġ tajje per ma' għalbek. Ezzim għal, jo kuna parkijat. għandu l akħal il Kien telefna għal-forma, miskin, u għandu għandu għad jġriġa klassi mażmim għal-tajbejn kollaw. Ma kien naqra zwiemel tal-kualita tijaw. ma kolħat, miskin. Ekku fil ta' finali attakajt, attakajt funata, barra tħaltu verament viċin, kem konċert li kontinti eventualment rebħin li l-ekrajt l-ewel ħanajtek Eja, għassajt li għaddejtu għifimni, imma, Iżjemel għalbina għafnum. L-ewel suċest jgħaw f-tini t-tini parti u kol tal-istagġun. Kifet nitħattu, iż żiemel kien telefna għal-forma, emma it tiġri l ohra għat t-sitt post u ġis-għualifikatax tal-għaw nizal ġan u f-sidrit u l-l-low għaw erti l-otlu li r-rezultatu. Grazie, Mark. Thank you. Sinjuri wek edin għaddu għal diklija disa u l t-iġrija tal-program ta' wek kif edin tara' u program ta' disa t-iġrija. għal għalżwim ta' trodnija e-propju t e numru disa għal żwimel tal-klassi golder batax il-parteċipant il metru dejjem il-distanza numru 1, Kati Sark, 2, Viktor Winneville, n-numru 3, Darwin Lamezang, b numru 4, Bissetre, 5, Klesik Dursi, 6, Gibus De Navarni, b numru 7, N-Klos, 8, Secret Snap, 9, Billie Holiday, 10, Quaid Ewood, 11, Darling Gattu, 12, Funny Boy, 13, Dakota, b-n-n-numru 14, Dezio Jozlan, għawek propju ed din na bidu uffiċali ta' dini l t bidu ta' jeb-meqal, dak-rijuwa, Kati Sark, f'din l okkazjoni messju għawek minn Paul Galia, segwidan dan minn Bisetri, unbat mannata barra l-avvanz ta' Noel Baldakino permezz ta' Gibus de Navarnie biex bek, għawek propju edin naraw l il għal-sejbul pozizjoni ta' xom, kun kifedna Kati Sark liżom il-lead minn dak li juwa propju Bisetri, unbat it-tilet pozizjoni għal-Gibbus Navarnie. Kif farni żdena li ma tiegħu jara javvanza emmek li dak li huwa il żimel ta' Marko De Bono Funny Boy, jissa minn naħat ta' wara tilha b'saħħtu wkoll Leon Zammit ta' żimel tiegħu id-Dezio Joslan biex bekk din il-fażi tal-tiġrija. jissa ngħidu hekk kellna uħud miżwiemel li kienu fuq in-naħat ta' wara li javvanzaw mal-leaders fejn Kati Sark issa jinsab xi ftit jew pressjoni minn Fanny Boy biset li komplizom il-pozizjoni wara ta' uddim e kif Fanny Boy et jenexilu juhu l-lid issa li għaddew l ewwel 1000 metru ta' din t-iġrija u Fanny Boy li finalment jihu il-kmant minn kati sarg biset li zon postu mal naħa ta' rej li mekk il-tielet pozizjoni issa għalih, ma' naħa ta' barra qed joqrob deżjo Joslen li kif edna kien telaq tnejn fuq barra mek battak fuq il-leaders wara Funny Boy biex bekk, wara għetitella tajja fl-Rodmi Rodnigat l Klija Billy Holiday, wara dawn ġibuz Avarni varni kifu kol ta' Joseph Kassar Victory Wind dan segwit minn naħati għaw minn dak li huwa Classic durzi mat man naħata d-dajl għanna l-Darwin La Mezange. Segwit minna naħati għaw minn kwajt Ewood. Uwa Funny Boy mela li seri wassa l-dawn iżmi l-axar mela elf metru ta' din il-tiġrijat taħk minna ħata wara tila minn Classic Durzil wara ħijati prova il u koll u dak li juwa Dakota ta' Martin Fenek meta fadal madwar 800 metru għat mim ta' din il-tiġrija bil kmant ta' għand dak li juwa Fanny Boy titla Billy Holiday mill-pozizjoni ta' wara zimel filmik xu fi javvanza u jimur fi tini pozizjoni issa li it tiġrija daħlet fl-axar 700 metru taħħa jiprofa jatti xiftit li d-debba u għawek Billy Holiday meta fadal l-axar 600 metru ta' din it-tijrija Funny Boy minn Billy Holiday issa u kol biset rimal naħat ta' barra, tlita fuq naħat ta' barra battak b-saħtu il-Kati Sark u Holiday min dak li u koll ġibu zdena vanilja differaba post meta fuq u dim il-battalja i bej fani Boy u B-Set remek Billy Holiday warajom min ġibu zdena vanilja u n e kif daw izmima deħnine fil-dritta finali Marco De Bono fadallu 200 metru biex jiddefendi l-vantaċ minimu tijaw min Clifford Ticaleja u biset Funny Boy min biset biset forsi għet jammel l avanz barra pero Funny Boy għet jirrispondi tajje ma' n u għa Funny Boy għu għek nisali uħru xebiħ Funny Boy fit-tini dera tijaw għewa pajizna, repħa għal-zimel ta' Marco De Bono Funny Boy għu fil-din il tiġrija bisetri, rikollu Bittini pozizjoni għara attak mill-Lizbaħ fl-axar 500 metru, Billy Holiday u kwajt e iwod jall u fit u irraba posta u ek t mill-Lizbaħ bejdawn il-parteċipanti. Il-rebħa finali għal-fanny boy ta' Marco Debono fit-tini deratijaw ġewa pajizna fil tiġrija tal-klassi gold. Nifraħ l-eke, zimmer piuttos ġdijt ġera darba u ekke, pero kien skwalifikat. illum nistaw najdu kienet il-ġurnatatijaw. Ejwa, zimmer li ġajmħi ġiġi tajbawdex, soqdu t l-ohra għalib li. Waħħal naqra f-zimmer għax kien naqra jiswaċa t-raħuħu, ma l-lum praprajna f-farieta ħrajn u martajib. Waħħal f tajba kien eddi. اللوم وكل كلكم التجريه تاع اوديش كلك كان كتفل تسوق كم مالتا وكيف قال اوديش اللوم متفل علي اللي رباه بالبونيه وهناك حتيلت ام انت كلك وكل تترد بنا اوديش ام كنت من قدام وديك الزمل تاع 50 ليوتاكم ستيس ايوا زمل داك انت يا لا بطل فوقهم <applause> واكثر دلتان تاعهم <applause> اللي تاع زمل ترد